It-28 ta' April tal-1958, 68 sena ilu, il-ħaddiema Maltin niżlu fit-toroq fejn protestaw kontra il-ħakma barranija f'pajjiżna. Dakinhar il-General Workers Union sejħet strajk ġenerali wara li l-Gvern Ingliż beda jkeċċi il-ħaddiema mix-xogħol. Dan seħħ wara sensiela ta' żviluppi politiċi fosthom ir-riżoluzzjoni Break with Britain li għaddiet mill-Parlament Malti fl-aħħar tal-1957. Permezz ta' din ir-riżoluzzjoni, il-Gvern ta' dak iż-żmien immexxi mill-Prim Ministru Domintov esprima rrieda li Malta nħeles mid-dipendenza fur-Renju Unit wara li fallow it-taħdidiet dwar l-integrazzjoni li kien suġġett ta' referendum fl-1955. F'dan il-kuntest, l-Ingliżi bdew il-proċess magħruf bħala rundown fit-tarzna li wassal għal sensi u inċertezza fost il-ħaddiema Maltin. Jumej qabel l-istrajk, il-Gvern ta' Domintov irreżenja bħala forma ta' protesta kontra l-amministrazzjoni Ingliża. Sussegwentament, il-ħaddiema Maltin u għawċin ġew imsejħa biex jinġabru fil-Belt Valletta. Ħaddiema minn diversi lokalitajiet, partikolarment miż-żona tal-Port u l-Kottonera, bdew javvanzaw lejn il-Belt iżda ġew mwafqa mill-Pulizija u ddevjati lejn Kordin u Bormla. L-inkwiet kiber f'żoni bħala Ħarġdejt u l-Marsa. Bl-aktar konfront serju iżjeħ fit-tella ta' Kordin. Wara dawn l-avvenimenti, l-awtoritajiet Ingliżi arrestaw 99 persuna, buħut minnhom jingħataw sentenza ħabs fosthom l-eks ministri Laburisti Patrick Holland, Bertu Hisler u Agata Barbara. Dawn l-avvenimenti jibqgħu mfakra bħala mument kruċjali fil-ġlieda tal-poplu Malti għal ħelsien u drittijiet tiegħu.